ħafna merit kollox jgħaddi u jintesa jibqaw bis-sitt tifkiriet kull filgħodu x-xemx ħabrinna li qegħdin ngħixu jum ġdid dak li sar il-bieraħ ħarab nistabiħu bit-tabib il-qudiem inħarsu ma nagħtaw qalbna naslu fejn nixtiequ ma jsomna xejn il-qudiem inħarsu b'fiduċja fil-ġejjien dak l-għaddejna minnu ħallu jgħaddi maż-żmien. Dak mill-bieraħ ma lħaqx nagħmel irrita dan għamlu żgur għax kien mistur għalija milġ minn nemmen tal-futur fuq ix-xefa jistennina imraċdaw bajdan fit-tim lemmen ħarsu bejn